Joseph, l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej. Pubblikazzjoni ġdida ta' ktieb illustrat bi 360 paġna li fihom hemm il-kitba tal-Prim Ministru Joseph Msucat, il-ħsibijiet, l-esperjenzi personali u privati tiegħu kemm ilu jmexxi l-Gvern filwaqt li ma tonqosx il-vizjoni u l-pjanijiet tiegħu għall-ġejjieni. Qatt qabel ma' Prim Ministru kien daqshekk ta' qalbu f'hommu mal-elettorat waqt li jitkellem dwar fost ħafna oħrajn kwistjonijiet marbuta mar-rivelazzjoni tal-Panama Papers, l-ODZ ta' żonqor, il-kaċċa fir-rebbija u l-aru l-aqwa jiem tiegħu bħala Prim Ministru. Minn barra ritratti minn kollezzjonijiet privati, il-ktieb iġib ukoll għadd kbir ta' ritratti esklusivi mill-kollezzjonijiet privati tal-Prim Ministru innifsu. Il-ktieb editjat mill-ġurnalista Leander Balzan jinkludi wkoll biografija qasira ta' Joseph Msucat, 60 diskors fl-oriġinal li għamel Prim Ministru lokalment u barra, kif ukoll inventarju tal-kisbiet ewlenin tal-Gvern Laburista fl-ewwel leġislatura tiegħu. Il-ktieb Joseph, l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej, se jkun għall-bejħ l-ewwel darba għada s-sibt waqt l-attività politika tal-Partit Laburista f'Misraħ Santu Wistin il-Viktorja Għawdex u l-ħadd li ġej 7 ta' Mejju waqt il-mass meeting li l-Partit Laburista se jorganizza f'Ħażabbar.